Illum 22 ta' Jannar, it-tielet ħadd ta' żmien matul is-sena, nilqakom għal din il-quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina. Jikkonċelebraw il-membri tal-Kapitlu Metropolitan li jagħtu servizz fil-Katedral.
L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, amen. Il-paċi ma'kom. Fil-Katedral tal-Imdina llum, il-Knisja Prinċipali ta' Dioċeżi tagħna qegħdin nagħmlu il-festa solenni tal-konverżjoni tal-Apostlu Missierna San Pawl. Fil-kalendarju tal-Knisja din niċċelebrawha fil-25 ta' Jannar. Imma aħna fil-katedral niċċelebrawha fil-ħadd qrib dik id-data għażiża. Illum ukoll inserta li fil-kalendarju tad-Djoċeżi tagħna wkoll niċċelebraw għalkemm jum il-ħadd il-festa ta' San Publiu, il-Protos ta' Malta li laqa lill-Apostlu Missierna. Inserta wkoll illum l-anniversarju tal-mewt tal-Arċisqof Gonzi. Ħafna rikorrenzi li jinġabru f'din il-ġurnata llum u insellem il-kull min qiegħed isegwina fix-xandira diretta fuq TVM imma wkoll b'mod speċjali l-komunità tal-Imdina li qiegħda tiċċelebra l-festa waħda mill-festi patronali. Imma meta tħares lejn il-kwadru li ħallinna Mattija Preti tal-konverżjoni ta' San Pawl tifhem kemm hija importanti, kemm kienet dejju.
nitolbu. U Alla intallimt id-dinja kollha bil-pritki tal-Apostlu missierna San Pawl li llum qegħdin niċċelebraw il-konverżjoni tiegħu. Għamel aħna nimxu fuq l-eżempju tiegħu biex inkunu xhieda tal-verità tiegħek quddiem il-bnedmin kollha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari miktib tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu qal lill-poplu: Jiena ludi, twelid f'Tarsu taċ-Ċiliċja, imma trabbejt f'din il-belt f'riġlejn Gamaliel u tħarriġt bir-reqqa fil-ħarsien tal-liġi ta' missirijietna. Jien mimli ħeġġa għal Alla, kif ukoll intom il-kol illum. Jien ħatta sal-mewt kontra min qabad din it-triq tal-mulej, u rbatt u tfajt il-ħabs il-ġiel u nisa kif jista' jixidli l-qassis il-kbir u l-kunsill kollu tax-xjugħ. Kien min għandhom li jinħatt itri għal ħutna u mort Damasku biex lil dawk ukoll li kienu hemm inġibhom marbutin Ġerusalemm u jkunu ikkastigati. Imma jien u sejjer kif kont qrib Damasku, daqqa waħda għal ħabta ta' nofsinhar dawl kbir mis-sema idda madwari. U qajt mal-art u smajt leħen jgħidli: Sawl, Sawl, għaliex qiegħed tippersegwitani? Jien weġibt: Min int mulej? U qalli: Jien Ġesu ta' Nażaret li int qiegħed tippersegwitah. Dawk li kienu miegħi raw id-dawl, imma ma semgħux il-leħen ta' min kien qiegħed ikellimni. U mbagħad jien għedt: X'għandi nagħmel mulej? U l-mulej qalli: Qum u mur Damasku. Hemm iqegħdulek kull ma għandek tagħmel, jgħidulek kull ma għandek tagħmel. Billi ma stajtx nara minħabba d-dija ta' dak id-dawl, mexxewni minn idi dawk li kienu miegħi, u hekk wasalt Damasku. Hemmhekk kien hemm wieħed jismu Ħananija, raġel sewwa skont il-liġi, li kellu fama tajba mal-lut kollha u li kienu joqogħdu hemm. Ġie għandi, resaq fuqi u qalli: Sawl, ħija, ħu id-dawl. Dak il-ħin stess bdejt nara u nħares lejh. U mbagħad hu qalli: Alla ta' missirijietna għażlek biex taraf ir-rieda tiegħu, tara lil dak li hu l-ġust u tisimgħu ikellmek f'ommu stess. Għax int qatt trid tixhed għalih quddiem il-bnedmin kollha fuq dak li rajt u smajt. U issa x'int tistenna? Qum, tagħmmed u nħall minn nubietek int u sejjaħ ismi. Il-kelma tal-mulej, roddu ħajr lill-Alla. Morru
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu wera ruħu l-11 u qalilhom: morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba lil ħolqien kollu. Min jemmen u jintammet isalva, iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. U dawn huma l-mirakli li jsieħbu il dawk li jemnu. Fismi keċċu xjaten, jitkellmu bil-sna ġodda, jaqbdu srib bidejhom u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmlilhomx ħsara. Iqedu idejhom fuq il-morda u dawn ifiqu. Il-kelma tal-mulej. Sawl, Sawl, għaliex qiegħed tippersegwitani? Din hija l-ewwel kelma li l-Apostlu missierna li aħna nafu wkoll bit-tieni isem tiegħu Pawlu, isem Ruman, li jissieħeb mal-isem Ludi, Sawlu, li x'aktar xinata fiċ-ċirkonċiżjoni tiegħu ta' 8 ijiem. Dan huwa l-ewwel kliem li jisma' minn Ġesu. L-ewwel nett huwa kliem personali ħafna. Ġesu lil dan ir-raġel isejjaħlu b'ismu. U l-isem ifisser li Ġesu għandu għaġġ kbir li jidħol fid-dialogu dirett ma' dan ir-raġel. Jafu, jina nafek, naf min inti, naf x'jismek. It-tieni parti ta' din l-ewwel frażi ta' dialogu min jaf kemm dam jaħseb fuqha Pawlu naħseb ħajtu kollha. Għaliex qiegħed tippersegwitani. Ġesu ta' min dejjem niftakruha b'mod speċjalment meta nagħmlu l-festa tal-lum. Ġesu ma jgħidlux għaliex qiegħed tippersegwita lill-insara, għaliex qiegħed tippersegwita l-Knisja, għaliex qiegħed tippersegwita lis-segwaċi tiegħi, ma jgħidlux hekk. Għax wara kollox, San Pawl qatt ma ltaqa' ma' Ġesu, qatt ma ppersegwitah direttament, imma l-kelma li jgħidlu li l-Mgħallem dik għaliex qiegħed tippersegwitani. U llum irridu niċċelebraw din il-ħaġa li Ġesu meta jitkellem ma' dan Sawl u fl-umiljazzjoni tiegħu jerfgħu u jagħtih il-grazzja, jagħtih il-ħniena.
jgħalmu xi ħaġa fondamentali. L-Apostlu missierna mbagħad fl-ittri tiegħu, fit-tagħlim tiegħu. Mhux biss jewden fuq din il-kelma ta' Ġesu, imma jgħallimha. Aħna ġisem wieħed. Ġesu għar-ras tagħna. Dak li nagħmlu lil xulxin qegħdin nagħmluh lilu. Dak li nagħmlu lill-Knisja ta' Kristu qegħdin nagħmluh lill-Imgħallem. Kemm fil-glorja u kemm f'affarijiet oħra li ma jagħtunix glorja. U allura dan il-kliem huwa konferma wkoll tat-tagħlim li nsibu fil-Vanġelu ta' San Mattew kap 25 meta il-mulej jinsisti kull ma tagħmlu ma l-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. Kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaġġ u sqejtuni, kont eri u libbistuni, kont barrani u lqajtuni, kont marit u ġejtu żuruni, kont fil-ħabs u ġejtu tarawni. Imma min? Meta? Kull ma għamiltu ma l-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. U din hija konferma oħra tal-fatt li Ġesu verament fil-verità jaraf magħmul lilu nnifsu dak li aħna nagħmlu lil xulxin. Mit-tarbija fil-ġuf fl-aħwa sal-anzjan imbierek bl-età fuq ta' sodda. U in between il-ħsara li namlu għal Ġesu, il-glorja, il-solidarjetà, għax hemm ħafna tajjeb fostna. Illum ukoll niċċelebraw il-barkiet ta' Ġesu, kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaġġ u sqejtuni. Ġesu wkoll jilmenta, kont bil-għaġġ u ma sqejtunix, kont bil-ġuħ u ma tmajtunix, jilmenta. Ma llum iridu nfakru wkoll li l-mulej mhux qed iħares biss lejn negattiv meta jfakkarna li dak li nagħmlu l xulxin qed nagħmluh lilu. Qed jigglorifika lil Alla, isebbaħ lil missier tiegħu li permezz tagħna qed jsir tanġid. U dan Sawl li ra dan id-dawl kbir fuq it-triq ta' Damasku jistaqsih lill-mulej. X'għandi nagħmel mulej? X'għandi nagħmel mulej? Il-Papa Franġisku jħobb jitkellem fuq id-discerniment li inti tagħżel l-ispirtu tajjeb mill-ħażin, taraf tagħżel, preferibilment tagħżel tajjeb. Imma wara d-discerniment hemm din mistoqsija li jagħmel Sawlu fid-dialogu tiegħu mal-mulej Ġesu li dellu fit-triq ta' Damasku. X'għandi nagħmel mulej? Aħna ħafna drabi biex niddeċidu x'nagħmlu forsi nħarsu lej il-likes, illum jgħidulhom dawn l-imbirki il-likes, jgħid l-approval ratings, lej il-polls. Kemm tkun ħaġa tajba? Mill-kbir saż-żgħir li meta niddeċidu x'għandna nagħmlu b'umiltà kbira li nħarsu lejn il-mulej u ngħidlulu x'għandi nagħmel mulej. Għax wara kollox il-ġudizzju tiegħek huwa dak veru li ma jqarraqx, li m'hemmx fih ingann. X'għandi nagħmel mulej? U r-risposta ta' Ġesu hija tagħlim oħra lina. U mur Damasku. Hemm jgħidulek kull ma għandek tagħmel. Għand min jibatu? Jibatu għand il-komunità ta' dawk li jemmnu. Għalkemm Ġesu jiltaqa' ma' dan Sawl fit-triq ta' Damasku
Meta Pawlu jistaqsi x'għandi nagħmel, Ġesu jindikalu l-Knisja, il-komunità ta' fidi. Mur Damasku u jgħidulek x'għandek tagħmel. U għal-mulej stess kif nafu anke mir-rakkonti għax hemm 3 rakkonti fl-Atti tal-Apostli ta' dan l-avveniment tantu importanti, dan l-avveniment fit-triq ta' Damasku li qegħdin niċċelebraw, li fl-Atti tal-Apostli jiġi ripetut. Hemm Ħananija, ismu sabiħ ħafna, Alla jħenn, Ħananija jiġi magħżul biex lill-Apostlu missierna jurih id-dawl, jgħidlu x'hemm bżonn li jsir. Jindikalu l-ħtieġa li jitgħammet, il-bżonn tas-sagramenti. L-Apostlu missierna mhux bħatlax l-Apostli l-oħrajn li ma kellhom bżonn is-sagramenti għax iltaqgħu ma' Ġesu meta kien għadu ħaj. L-Apostlu missierna peress li iltaqa' ma' Ġesu wara l-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet għandu bżonn il-magħmudija. L-Apostlu missierna tagħmmet bħalma tagħmmitt jien u tagħmmitt inti. U Ġesu dan li jindikalu, veru ltqajt miegħi. U l-Apostlu missierna jkompli jgħid jiena smajt leħen il-mulej, iltqajt miegħu, għandi l-awtorità daqs l-oħrajn. Imma jingasta ruħu f'Ġesu permezz tas-sagramenti. Bħalma ġara lilna, bħalma jiġri lilna fl-Ewkaristija. U din hija ħaġa oħra, kemm Ġesu fil-laqgħa tiegħu ma' Pawlu jindika l-Knisja bħala dik li tagħti l-kelma li tlaqqak ma' Ġesu. U dina hija kelma li lilna tabbina bir-responsabilità l-aħwa. X'aħna kultant ingergru u għax in-nies m'għadix temmen, u għax in-nies ma tridx taf, u għax in-nies m'għadix tiġi għas-sagramenti. Imma aħna ta' min aħna xhieda? Ta' nfusna jew ta' Ġesu? Fid-diskors tagħna kif inġibu ruħna ma' xulxin mal-proxmu, mod speċjali mal-fqar, ta' min aħna xhieda? Ġesu kif kollu jibgħat il xi ħadd tagħna x'jagħmel jibda jħokk rasu l-ewwel? Jgħidlu mur antik nispera jilqgħuh dan issa ma jalqulux il-bieb b'ħafna domandi, b'ħafna komplikazzjonijiet. Din hija stedina għalina għall-Knisja, għall-familja ta' Ġesu. Biex aħna nkunu ministri tal-grazzja tal-imħabba ta' Ġesu bħala l-komunità ta' Damasku, din il-melt antikissima fis-Sirja. U għal San Pawl Damasku kien importanti ħafna, kien il-moment tal-konverżjoni tiegħu. Għatem il-post Damasku fejn tagħmmet l-Apostlu missierna d-dar ta' Ħananija. Kif hemm ukoll il-post fejn mbagħad minħabba lejra tal-lut kellhom idendluh minn offa kbira, ċestin kbir biex jaħrab. Damasku, illum nitolbu wkoll għal din il-belt antikissima li hija marbuta ħafna anke mal-istorja tagħna. Minn hemmhekk ukoll iltqajna aħna l-Maltin, ġbija sabiħa tal-Madonna, il-Madonna Damaxxena, il-Madonna ta' Damasku. Damasku ikellimna lilna din il-belt antika. U għalhekk aħna unifirħu bil-laqgħa ta' l-Apostlu missierna ta' dan Sawlu Pawlu. Ma' Ġesu nifmu li aħna wkoll irridu ngħixu din il-laqgħa ma' Ġesu. Ħuti meta aħna nersqu lejn il-komunità, nitqarbnu, nirċievu l-maħfra, qegħdin niltaqgħu ma' Ġesu. Mulej, x'għandi nagħmel?
l-Apostlu missierna, anke bl-interċezzjoni tal-protostana Publiu li niċċelebrawh kull 22 ta' Jannar bħallum jatuna dan id-dawl. U issa x'inti tistenna, jgħidlu Ħananija, tagħmmet u nħall minn dnubietek. Imma għaliex inti għandek missjoni, il-mulej jgħidlu. Inta trid tixed għalih quddiem il-bnedmin kollha fuq dak li rajt u smajt. Dak li rajt u smajt. Fuq l-esperjenza tiegħek. Aħna u jkollna l-esperjenza ħajja ta' Ġesu, aħna wkoll imsejħin inkunu xhieda. Ta' kemm Ġesu jħobbna, ta' kemm Ġesu huwa ħnien għalina, ta' kemm Ġesu huwa grazzja. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmur, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bagħta taħt Ponzju Pilatu, miet u rifnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tella s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Jiena nixtieq nafda lid-djoċesi tagħna lil pajjiżna fidej l-interċessjoni tal-Apostlu missierna ta' San Pawl ta' San Publiu l-Protostana li laqgħu u tal-qaddisin kollha Maltin u Għawċin. Nitolbu. Mulej jagħtina dawl biex narfu li dak kollu li nagħmlu lil xulxin qegħdin nagħmluh miegħek u lilek. Nitolbu. Għamel mulej li aħna l-familja tiegħek, il-Knisja, nilqgħu lil xulxin fismek, bil-ħniena, bil-paċenzja, bil-modrija, bil-grazzja. Nitolbu. Nitolbu għal-ħutna li tbedu minħabba l-eżempju ħażin tagħna biex inti tħenna lina u taħfrinna u lilhom tistidinhom jersqu lejn il-qalb ħanina u umli tiegħek. Nitolbu. Nitolbu għal-morda kollha tagħna, nitolbu għal dawk li qegħdin fil-faċilitajiet korrettivi, għal dawk li qegħdin f'ambjenti ta' riabilitazzjoni biex il-mulej ikun il-faraġ, il-fejqan u s-serħan ta' kull wieħed u waħda minna. Nitolbu. Nitolbu għal-ħutna l-mejtin kollha. Il-qaħħom mulej bl-interċessjoni tal-qaddisin ta' Sitna Marija tal-Apostlu missierna ta' San Pawlu u San Publiu fil-faraġ ta' dejjem. Nitolbu. Ilqa' mulej it-talb li tagħna u għatina dak kollu li għandna bżonn bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina l-grazzja mulej li aħna nofrulek is-sagrifiċċju tal-fidwa, l-Ispiritu Santu jimlina b'dak id-dawl tal-fidi li bih dejjem dawwa lill-Apostlu missierna San Pawl biex ixandar il-glorja tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Inti r-raj ta' dejjem ma tħallix weħida l-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jreġuha dawk stess li int qed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Għaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xorġbok tilqana un quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp,
mal-apostlu missierna San Pawl, ma' San Publiu u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-din. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nil-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja għatina. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek, kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħniena tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubit tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja.
Nitolbu. Mulej Alla tagħna bis-saħħa ta' tqalbina mqazza li għamilna, ħeġġiġna f'dak in-nar ta' mħabba li bih kebbist lill-Apostlu missierna San Pawl fil-ħsieb u l-ħerqa tiegħu għall-knejjes kollha bi Kristu Sidna. Alla li waqqafkom fuq is-sisin tal-Apostli jixħed fuqkom il-barka tiegħu għal merti glorjużi tal-Apostlu missierna San Pawl. U li qawwikom bit-talim u l-eżempji tal-Apostli jagħtikom il-għajnuna tagħhom biex tkunu xhieda tal-verità quddiem kulħadd. Lilkom li ssaħħaħtu fil-fidi bit-twissijiet u t-talim tal-Apostli jagħtikom Alla li bit-talb tagħhom tiksbu l-wirt tas-sema għal dejjem. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji ssibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna l dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-ħadd tajjeb.